Diversi negozji Maltin kellhom iċ-ċans jesploraw l-opportunitajiet li jistgħu ikollhom jekk jagħżlu li jespandu jinvestu f'pajjiżi li qed jinbnew mill-ġdid fl-Afrika ta' fuq wara r-rivoluzzjonijiet tar-rebbiegħa fl-2011. Dan taħt il-Kappa Tal-Bank Ewropew għar-rikostruzzjoni u l-iżvilupp. Tul il-jum tat-Tlieta il-bank organizza seminar f'pajjiżna proprju għal dan il-għan, b'kollaborazzjoni mal-Aġenzija li tippromovi n-negozji Maltin barra mill-ġdudna, Trade Malta. Il-Ministru għall-Finanzi Edward Scicluna semma kif in-negozji Maltin dejjem kellhom għarfien għaqli tal-opportunitajiet madwarhom u għaldaqstant jistgħu jgħinu biex jipprovdu għajnuna lil negozji oħra żaru medji f'pajjiżi li għadhom qed jiżviluppaw fl-Afrika ta' fuq u l-Lvant nofsani. Kull investiment li jsir fis-settur privat, tenders li jistgħu joħorġu il-Maltin, il-negozjanti Maltin għandhom interess kbir illi ġie l-bank għaw Malta biex b'dan is-seminar jgħinhom u jgħidilhom kif għandhom jipproċedu jekk huma interessati jew f'investiment jew li jbidjaw xi kuntratt, eċetera. Dan huwa suq ġdid illi huwa importanti li l-Maltin ikunu jafu bih. Il-Ministru Scicluna fakkar kif Malta kienet waħda mill-membri fundaturi ta' dan il-bank meta twaqqaf wara li sfaxxat l-Unjoni Sovjetika fl-1991. Qal li l-an tal-bank dakinhar kien li jgħin ekonomikament li l-pajjiżi u demokraziji ġodda li nibtu minn dak l-avveniment. Semma li dan il-bank aktar tard għaraf li fl-Afrika ta' fuq hemm numru ta' pajjiżi li jridu jqumu mill-ġdid wara r-rivoluzzjonijiet u f'dan il-kuntest pajjiżna jista' jibda jilgħab irwol aktar ċentrali, hekk kif Malti għal viċin tal-Afrika ta' fuq u lingwistikament qrib lil sinarbi. U appella lin-negozji preżenti biex jespandu l-orizzonti tagħhom billi jissieħbu ma' wieħed mill-akbar banek għall-iżvilupp fid-dinja. U ta' eżempji kif dan jista' jsir fosthom bl-intrapriżi żgħar kif ukoll billi japplikaw għal kuntratti fuq proġetti li l-bank innifsu jagħmel f'pajjiżi bħal dawn. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.